Ikollok tgħid li min qed jarana ġewli, inti x'kellek bżonn illi tibdel? Tajt għalfejn iddeċidejt li tibda nagħmel dan il-programm. X'kienu l-affarijiet ġewk? Iddeċidejt li nibda dal-programm biex inħossni iktar fit u apparti minn hekk biex innaħħi daqsxejn tal-wejt għax matul iż-żmien akkumula l-wejt. U kif kienet jaffettwa? Kienet jaffettwani ħażina x'akka meta tixtri l-ħwejjeġ u hekk ma joqgħdu nibsew. Għarfa speċi anke meta tara xi ħadd bil-figura sabiħa tgħid kemm nixtieq li tkun jiena. Allura tani dak il-push li bħal speċi nibda nagħmel xi ħaġa nemmen fija nnifsi u moralija u dana. Apparti affarijiet tal-lejra ġewli, kien hemm forsi affarijiet fil-ħajja ta' kuljum illi xtaq ħassejt il-bżonn anzi illi tibdilhom. Pereżempju, hemm min jgħid għax kont qed naqta' nifsi. Hemm min jgħid qed iħossni nixjaq mill-lien, kellek minn dawn l-affarijiet fil-Kastiljan ġew. Iva, pereżempju anke biex titla' taraġ dak il-naqra wejt żejjed jaffettwa ħafna. Ġifieri jekk itnaqqas mill-wejt ħadd tħossok ħafna iktar aħjar. Apparti minn hekk meta tiġi għall-lezzjonijiet tuħu gost ukoll ħafna u anke tmur lura d-dar, tmur ferħana u waqt inti tkun b'dak il-kuraġġ. Bħal speċi tagħmel iktar kuraġġ biex tkompli. U jekk importanza semmi wkoll, inti ġewli kif nafu tajjeb, fil-bidu kont ngħid u bdejt taqtaqallem mill-ewwel. Iva. X'kien il-punt li jekk isma' jiena vera kont naqta' qalbi, però ħankompli għaddejja. Għaliex komplejt għaddejja ġew? Għax qed jinħanaqafaw bħal speċi kont qed nieħu ħafna gost, għamilt ħbib ġodda wkoll f'dik il-ġimgħa għax l-ewwel ġimgħa biss kont għaddej bdejt. Bħal speċi għanti mux ħanħalli dil-opportunità taħrab minn idejja, bħal speċi vera li tħol bis-serjetà. U għablu li naqra kuraġġ ukoll, inti speċjalment ċebbillu tibat li l-e-mails u tibat li l-messages u hekk biex tagħmel li kuraġġ u trainers u hekk vera staff u grupp tal-ġett. Tajjeb, dassew, napprezzaw. Ġewli, li min qed jarana. Ikollok tgħidu għalfejn inti għażilt Any Better Life? Jew xwed il-programmi li aħna nofru, u mhux pereżempju alternattivi oħrajn, bħal pereżempju xi shakes, xi prodotti jew xi affarijiet. Għalfejn għamil dik id-deċiżjoni? Ix-shakes qatt ma ġbuni. Ġifieri xtaqt imur għal dik xi ħaġa naturali li tiġi training u tikollok ikel healthy biex jiena nitgħallem nimxi ma' dak l-istil ta' ħajja. Anke l-familja qed insajjarhom bħalma tinsajjar jiena ġifieri. Eżempju kaxka. Iva, eżatt. Barra sekk xejn, ikollok tgħid li min qed jarana wkoll ġewli, illi forsi qed jellgħu jinnislu, ngħidu ma tgħid nagħmel xi ħaġa tgħid nipprova nonqos leha. X'ħad ngħidulhom number one u x'par inħaddihom fuq Any Better Life, għax forsi huma jikkunsidraw jgħidu ma tgħid nagħmel inkellem l-Any Better Life, inkellem xi ħadd ieħor, nipprova xi differenti. X'inhu l-appell tiegħek għalihom jekk jogħġbok? Le, min New Better Life ħajjajnu biżgur ġifieri bħalma jgħinu lili għax jien vera kont bniet ma naqta' qalbi, issa sirt mibli kuraġġ. Forsi xogħolok iktar hawnhekk. Hawnhekk għaġbuni l-istaff, speċjalment jisek qiegħda d-dar anke meta titkellem magħhom tħossokhom u trainers kollox insomma jisek qiegħda d-dar, m'għandekx għalfejn tiddejja u tistri. Imma d-dar ma jħadmux daqshekk. Le, hawnhekk iktar taħdem. Imma xorta tkun kuntenta. Dik importanti, għax għandek ħadamela. Ħala waħda minn ġewli, ħana minn daqsxejn il-presentation tiegħek. Ukoll għall-kunċert li ċekk mhuwiex bil-kontra, all right, għażhom naqra hekk. Ġewli, kif qed ngħidu hija waħda mill-winners tagħna wkoll, ħanifraħlek mill-ġdid ġewli. U nawguralek li dawn l-ewwel sitt ġimgħat ikunu l-bidu ġdid tiegħek. Kif kellimna 1000 miljun darba, l-ewwel sitt ġimgħat mhux biżżejjed biex aħna nibdlu u nibqgħu kif nixtiequ, imma għandhom ikunu sitt ġimgħat importanti immens anke għal-qiegħ tal-vjaġġ.